ċar u tont mingħajr tlaqliq. Dawk l-ispazji f'dal pajjiż li huma barra mill-iżvilupp ODZ kif insejħulhom, għalina jridu jibqgħu barra mill-iżvilupp. Din hija dikjarazzjoni ċara u determinata. Gvern immexxi minni se niżgura illi żoni li qegħdin barra mill-iżvilupp ikunu protetti sabiex irid ikun hemm vot ta' 2/3 fil-Parlament biex dawn jintmessu. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tul sezzjoni oħra ta' mistoqsija u tweġiba li tellat fraħal ġdid. Sezzjoni oħra bit-tema kun il-bidla li trattat l-ambjent fejn tenna li mhux biss bħala pajjiż iridu nżommu żoni tal-ODZ iżda li ma nittollerawx żvilupp u jinxtraw lura l-artijiet sabiex jingħataw lura żoni miftuħa lil pubbliku. Bernard Grech qal il-politika favur l-ambjent san trid tibqa' dejjem imtennija biex il-pubbliku jifhem din il-politika u l-imħabba li għandu jkollna lejn l-ambjent. Dawn iż-żewġ affarijiet irridu nżewġuhom. Is-saħħa u l-ambjent kollu. Kif spjegajt jien u anke kif inti propju spjegajt ukoll, l-ambjent kollu illi aħna nkunu qegħdin fih. Imma jew nifhmu illi anke waqt li int qed tagħmel l-iżvilupp trid tieħu ħsieb dawk ta' madwarek. Huwa qal li fil-pjan tal-Partit Nazzjonalista l-Enerġija il-politika nazzjonalista se tkun qed tħares ukoll il-futur. L-ambizzjoni tagħna hija ċara li sal-2030 irridu tal-inqas ikollna minn 400,000 karozza li għandna llum nofshom li jkunu vetturi li jaħdmu bl-elettriku. Bernard Grech qal li l-politika hija għodda importanti li bija nistgħu nimxu l-qudiem iżda jeħtieġ sforz kollettiv. Aħna poplu b'saħħtu, aħna poplu determinat, aħna poplu li meta naqadna flimkien irnexxielna nissaħħu u nelbu kull ostakolu. U se jirnexxielna nelbu l-ostakoli. Tul din is-sezzjoni tkellmu wkoll numru ta' individwi inkluż Jamie Merċieqa mill-Għaqda flimkien għall-ambjent aħjar fejn qal l-ispazji pubbliċi f'pajjiżna ma jistgħux jibqgħu jittieħdu u qal li azzjonijiet bħal dawn qed isiru ma' Malta u Għawdex kollu. Kien hemm ukoll James Debono u Michelle Attartonna mill-Grupp Rota. Attartonna qalet li l-użu tar-rota għandu jingħata priorità fejn appellat biex il-Partit Nazzjonalista jkun koraġġuż u jibqa' jfassal politika ambjentali. James Debono għalli jaħdem il-Belt Valletta u jmur ix-xogħol bir-rota u qal ir-rota innifisha tagħmel bidla f'saħħtu u qal jeħtieġ li jkun hemm bidla fil-mentalità u li dan huwa l-irwol tal-politiċi biex jinbidel il-ħsieb dwar kif nistgħu nivvjaġġaw bit-trasport alternattiv u nadif.